Paul Sheehan ġie akkużat b'attentat ta' omiċidju volontarju fuq Stephen Smith li moffiża ma ġietx eżegwita minħabba xi ħaġa aċċidentali. Dan f'każ li seħħ nhar l-Erbgħa tal-ġimgħa l-oħra. Sheehan kuntistabli tal-Pulizija li issa jinsab sospiż għandu 9 kapi ta' akkuża fil-konfront tiegħu. Fosthom li beżża lil Stephen Smith li se tintuża vjolenza kontrih, li volontarjament għamel ħsara fuq il-vettura ta' Smith li kien qed iġorr arma tan-nar mingħajr skop leġittimu u li bħal uffiċjali u impjegat pubbliku għamel reati li hu stess kellu jara li ma jsirux. Nhar l-Erbgħa li għadda Sheehan saq wara u spara tiri lejn karozza misjuqa minn Stephen Smith wara li Smith laqat il-karozza tal-Ministru Manuel Malija. Sheehan li għandu 40 sena kien arrestat l-4 filgħodu u għal diversi sigħat kien interrogat fid-depow tal-Pulizija. Dan wara li nhar it-Tnejn ittieħed l-isptar għax kellu uġigħ f'sidru. Sheehan tressaq quddiem il-Maġistrat Giovanni Grixti fejn il-prosekuzzjoni oġġezzjonat il-ħelsien mill-arrest filwaqt li d-difiża argumentat li Sheehan kien ħieles fl-aħħar jiem m'għandux għalfejn jinżamm arrestat. L-avukat difensur qal ukoll il-klijent tiegħu diġà xehed b'ġurament fl-inkjesta maġisterjali u sostna li m'hemmx provi illi l-klijent tiegħu prova joqtol. Il-prosekuzzjoni qalet li għandha recordings tal-akkużat iċempel fuq il-112 jitlob l-għajnuna u fejn jinstema' wkoll dak li kien għaddej. Wara li Paul Sheehan ma natax il-ħelsien mill-arrest, mill-ġdid beda jilmenta min uġigħ f'sidru, fil-fatt kellha tisieħ ambulanza u Sheehan ittieħed l-isptar Mater Dei. Il-każ se jissokta nhar il-Ħamis 4 ta' Diċembru.